Fit-18 ta' Marzu 2013 ħarġet l-aħbar li l-Partit Nazzjonalista kien se jappella deċiżjoni tal-Qorti li maċċettatx it-talba l-att mill-ġdid tal-voti għat minnu 13 il-distrett. Dak iż-żmien meta tkellmet fuq Radio 101, il-membru parlamentari Nazzjonalista Pola Mifsud Bonnici qalet li l-Partit jirrispetta d-deċiżjoni tal-Qorti, iżda kien se jappella għax jemmen li l-Partit Nazzjonalista kien miċħud żewġ siġijiet fil-Parlament. Il-Qorti kienet qatata li l-kandidati nazzjonalisti fil-każ ma kinux se jsofru preġudizzju għaliex kienu se jiġu eletti xorta waħda. Iżda fil-21 ta' Marzu, il-Partit Nazzjonalista reġa' rikorrant il-Qorti Kostituzzjonali jinsisti li tilef l-elezzjoni ġenerali b'7 siġijiet parlamentari u mhux 9. Fid-dawl tal-fatt li l-Partit Nazzjonalista eżerċita d-dritt tal-appell, jistona l-mod li bih Busuttil issa qed jinsisti li jekk il-Gvern jappella minn deċiżjoni tal-Qorti li tagħti żewġ siġijiet lil Partit Nazzjonalista ikun qed imur kontra id-demokrazija. Jien naħseb dan huwa insult għad-demokrazija, insult għall-poplu Malti. Nhar il-ħadd li għadda Busuttil insista li l-Prim Ministru Joseph Muscat għandu jbaxxi rasu. Jagħti eżempju, jgħid mela ħanbaxxi rasi. Meta l-Partit Nazzjonalista kien appella darbtejn deċiżjoni tal-Qorti ma kienx mitlub ibaxxi rasu, wis inqas akkużat li qed imur kontra prinċipji demokratiċi.